Wis probabbli li Giorgio Grognet f'Malta huwa magħruf l-aktar bħala il-perit li bena ir-rotunda tal-Mosta. U forsi ftit li xejn hawn min jaf li Grognet għamel ukoll xogħol ieħor li nistgħu nsejħulu monumentali li jinsab fil-Bibljoteka Nazzjonali ta' Malta. Edha nirreferi għax-xogħol tiegħu bl-isem ta' l-Atlantide li jikkonsisti f'manuskritt u f'sensiela ta' tpinġijiet u inċiżjonijiet li jakkumpanjaw dan il-manuskritt. Kif jindika t-titolu ta' dan ix-xogħol l-Atlantide huwa studju fuq l-art fittizja ta' Atlantis li jsemmi Platun. Grognet tqabbad biex jagħmel dan l-istudju mill-Akkademja Arkeoloġika del Campidoglio f'nofs is-seklu 19. Il-manuskritt huwa maqsum żewġ partijiet. Għandna l-ewwel parti titratta l-pożizzjoni ta' Atlantis. Saqal Grognet Atlantis kienet art li verament kienet teżisti u skontu kienet gżira kbira fil-Mediterran u li eventwalment erqet wara dilluvju kbir. Skont Grognet, il-Gżejjer Maltin huma l-uniċi fdalijiet ta' Atlantis, li għad fadal ta' Atlantis. U bħala prova ta' dan jagħti kemm tpinġijiet ta' eżempji ta' rħam li jgħid li jinsabu Malta, kif ukoll tpinġijiet ta' fossili. Fit-tieni parti tal-manuskritt, Grognet jitratta il-lingwa Atlantika, kif isejħlaw il-lingwa Atlantika, il-lingwa ta' Atlantis, fejn jgħid li baqgħet traċċi tagħha f'dalijiet ta' din il-lingwa jinsabu fil-lingwa Maltija u saħansitra jgħid li il-lingwi kollha tad-dinja għandhom l-oriġini tagħhom fil-lingwa ta' Atlantis. Ix-xogħol ta' Grognet huwa wieħed affaxxinanti, huwa wieħed mimli dettalji, mimli tpinġijiet sbieħ kuluri vivaċi, iżda ftit li xejn kellu s-suċċess mixtieq. Dan minħabba li mill-lat xjentifiku u mill-lat akademiku ftit li xejn tista' tieħdu bis-serjetà. Dan minħabba il-metodoloġija li juża Grognet biex jagħti l-evidenza u l-provi għat-teoriji tiegħu. Fost it-tpinġijiet li jagħti Grognet insibu ħafna ta' siti arkeoloġiċi f'Malta u għawdex, partikolarment ta' siti megalitiċi dawk li huma imsejħa tempji megalitiċi. Għalkemm kif qatt qabel ix-xogħol ta' Grognet ma tantx jista' jkun meqjus bħala xogħol preċiż mill-lat akademiku, xorta dawn it-tpinġijiet u dawn il-pjanti ta' fdalijiet arkeoloġiċi f'Malta u għawdex ma nistgħux ninjorawhom. Huma fil-fatt wieħed mis-sorsi importanti għall-istudju tal-preistorja f'Malta għaliex wieħed minnhom jista' pereżempju għalkemm dejjem ovvjament irid iżomm f'moħħu li hemm l-element ta' immaġinazzjoni, però wieħed jista' jara pereżempju kif kienu is-siti fi żmien meta pinġihom Grognet. Jekk kienx hemm xi fdalijiet li issa m'għadhomx jeżistu. Bażikament huma sorsi importanti fl-interpretazzjoni tas-siti megalitiċi li għandna f'Malta u għawdex. Wieħed se jkun eventwalment jista' jesplora dan ix-xogħol, dawn it-tpinġijiet minħabba li il-Bibljoteka Nazzjonali għaddejja minn proċess estensiv ta' digitization u fil-futur qarib huwa mistenni li dan ix-xogħol ikun aċċessibbli anke mid-dar fuq l-internet.